18 ta' Ġunju San Girgor Barbarigo għex bejn l-1625 u l-1697. Dan il-Qaddis kien qarib tal-Venerabbli Marcantonio Barbarigo, kardinal u isqof ta' Montefiascone, u twieled f'Venezja minn familja nobli. Studja f'Padova u daħal fis-servizz diplomatiku. Meta kien Munster bħala segretarju tar rappreżentant tar-Repubblika Venezjana, iltaqa' mal-legat tal-Papa Fabio Cinghi li inkoraġġih biex isir Qassis. Kien ordnat Qassis Venezja f'Diċembru tas-sena 1655. Sa dan it-tant Fabio li qabel kien inkwiżitur Malti u li kien ġa ikkonsagrat isqof fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta, kien intażel Papa bl-isem ta' Alessandru VII. Dan il-Papa sejjaħ lil Girgor Ruma bħala referendarju taż-żewġ Tribunali Supremi tas-Santa Sede u magħmul prelat domestiku. Meta kien Ruma il-Qaddis wera dedikazzjoni erojka matul il-pesta. Ġie magħżul isqof ta' Bergamo, kardinal, u l-aħħar isqof ta' Padova. Il-Qaddis baqa' msemmi għall-karità, ir-riforma s-seminarji taż-żewġ djoċesijiet li tagħhom kien isqof. Ħadem ħafna għall-għaqda tax-xizmatiċi tal-Lvant mal-Knisja Kattolika u waqqaf stamperija fejn ħarġu kitbiet bil-Grek, Ebrajk, Sirjan, Persjan u Slovanku għall-insara tal-Urjent u għal dawk taħt il-Misilmin u librerija mill-aqwa tant li minħabba speċjalment kemm wettaq tajjeb ir-riformi ordnati mill-Konċilju ta' Trentu bdew isejħulu it-tieni San Carlo Borromeo. San Girgor miet fit-18 ta' Ġunju tas-sena 1697 fil-għomor ta' 72 sena. Papa Ġwanni 23 żammu bħala mudell speċjali matul iż-żmien li għadda fis-seminarju u fl-1960 taħ kanonizzazzjoni ekwivalenti billi iddispensah mill-ħtieġa tas-soltu ta' mirakli oħra barra dak li kien hemm bżonn fil-proċess tal-beatifikazzjoni. Il-fdalijiet tiegħu jinsabu meqjuma fil-Katedral ta' Padova. Mhux ta' b'xejn lil San Girgor Barbarigo kienu jsejħulu it-tieni San Carlo Borromeo. Bħalu ħadem u stinka baqa l-werf kbir u bl-għajnuna ta' Alla kien strumentali ħafna għall-Knisja fi żminijietu. Kemm il-darba nisimgħu min jikkritika u juri ċertu dissens fil-Knisja. Dan ħafna drabi ma jkunx ġej minn diskussjoni għaqlija bħal fil-każ ta' kummissjonijiet pastorali, sinodi, laqat ta' evalwazzjoni, etc. Imma ikun ġej minn sens ta' supervja għaliex l-iskop huwa ta' ħsara. Fil-Knisja llum neħtieġu nies bħal San Girgor, nies li minflok jikkritikaw kull ma jsir min-naħa tal-Knisja, jarfu isaħħuha, jirriformawha fejn meħtieġ u jibnuha minflok iħottuha. Fl-omelija tiegħu waqt qudiesa mal-Kardinali fil-Kappella Sistina nhar il-ħamis 14 ta' Marzu tas-sena 2013, il-Papa Franġiskju spjega kif fil-Knisja wieħed jeħtieġ li jimxi, jibni u jistqar, ifissirha b'dan il-mod. Mixja, ejja dar ta' Ġakob ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Iżajja kapitlu 2 vers 5. Din hija l-ewwel ħaġa li Alla qal lill-Abram, imxi qudiemi u kun perfett. Ġenesi kapitlu 17 versi minn 1 sa 2. Mixja. Ħajjitna hija mixja u meta nieqfu hemm xi ħaġa ħażina. Nimxu dejjem fil-preżenza tal-mulej, fid-dawl tal-mulej, waqt li nfittxu li ngħixu bl-ħtija kif Alla talab lill-Abram fil-weda tiegħu. Nibnu l-Knisja. Jissemma l-ġebel, il-ġebel sod imma ġebel ħaj, ġebel midluk mill-Ispirtu Santu. Li nibnu l-Knisja l-Arusa ta' Kristu fuq dik il-ġebla tax-xewka li huwa l-mulej stess. Dan huwa moviment ieħor f'ħajjitna li nibnu. Nistqarru
Aħna nistgħu nimxu kemm irridu, aħna nistgħu nibnu tant ħwejjeġ, imma jekk ma nistqarrux lil Ġesu Kristu, hemm xi ħaġa ħażina. Insiru bħal organizzazzjoni ta' assistenza non governattiva, imma mhux knisja, arusa tal-mulej. Meta ma timxix tieqaf, meta ma tibnix fuq il-ġebel x'jiġri? Jiġri dak li jiġri l-tfal f'xatt, meta jagħmlu binjiet bir-ramel jaqa' kollox, għax m'hemmx sodizza. Meta ma tistqarx il Ġesu Kristu, jiġini f'moħħi dak li qal Leon Bloy, min ma jitlobx il-mulej jitlob lix-xitan. Meta ma nistqarrux lil Ġesu Kristu, nistqarlu il-mondanità tax-xitan, il-mondanità tad-dimonju. Timxi, tibni u tistqar. Imma dan mhux daqshekk faċli, għaliex fil-mixi, fil-bini, fl-istqarrija, kultant hemm l-iskossi, hemm movimenti li ma jmexxukx il-qudiem imma jitfgħu lura. Fil-Vanġelu dak l-istess Pietru li stqar lil Ġesu Kristu jgħidlu: Inti Kristu, l-iben ta' Alla l-ħaj, jiena nimxi warajk, imma ma nitkellmux dwar is-salib. Dan ma jidħolx, nimxi warajk possibbiltajiet oħra imma bla salib. Meta nimxu bla salib, meta nibnu bla salib, u meta nistqarru lil Kristu bla salib, maħniex dixxibli tal-mulej, aħna tad-dinja, aħna isqfijiet, aħna qassisin, aħna kardinali, aħna papiet, imma mhux dixxibli tal-mulej. Jien nixtieq li l-koll ikonna il-kuraġġ, propju il-kuraġġ li nimxu fil-preżenza tal-mulej bis-salib tal-mulej, li nibnu l-Knisja bid-demm tal-mulej li huwa mxerred fuq is-salib u nistqarru l-unika glorja Kristu msallab, u b'dan il-mod li l-Knisja timxi il-qudiem. U int titlob lill-mulej jagħtik il-grazzja li timxi, tibni u tistqar lil Ġesu Kristu msallab tul il-vjaġġ tal-ħajja tiegħek? Hekk kif għamel San Girgor Barbarigo, Talba, ħares mulej fil-poplu tiegħek, dak l-ispirtu li bih imlejt lil San Girgor Barbarigo, ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla qiegħda u tkun xhieda ta' Kristu biex tista' turih lid-dinja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.